Il-Gvern iddedika binja għall-arti performattiva. Permezz ta' ftehim iffirmat mis-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Artijiet Ramon de Guara u l-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Nazzjonali għall-Arti Performattiva Dominic Gallia, dak li kien iċ-ċentru tal-eżamijiet ta' Santirmu għadda fidin l-Aġenzija biex tbidlu f'ċentru nazzjonali dedikat għal ħolqien, il-kollaborazzjoni u l-iżvilupp tal-arti performattiva f'Malta. Apparti l-konservazzjoni ta' din il-binja storika, il-post sejna tal-ħajja billi jwieġeb għal ħtiġijiet tas-settur kulturali permezz ta' faċilitajiet li jinkludu studios professjonali għal provi, spazji għasfin, teatru u mużika, kmamar għal-laqat, faċilitajiet tekniċi, faċilitajiet għal riabilitazzjoni, uffiċini amministrativi u spazji dedikati għall-edukazzjoni, workshops u involviment tal-komunità. Iċ-ċentru se jaqdi l-bżonnijiet ta' Teatru Malta, Kor Malta u Sfin Malta, waqt li saħħaħ il-kollaborazzjoni bejn artisti, organizzazzjonijiet kulturali, istituzzjonijiet edukattivi u msieħba internazzjonali. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Dominic Gallia assigura li ċentru se jkun ħafna aktar minn kwartieri amministrattivi. Huwa ċertifikat tax-xogħol li għamilna f'dawn l-aħħar 3 snin. Dil-konferma għandna binja sa u l-Performing Arts għandu dar naturali tiegħu ġewwa l-Belt Valletta. Għaċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Kunsil Malti għall-Arti Luke Dalli dan iċ-ċentru se jindirizza waħda mill-akbar ħtiġijiet tal-artisti, il-bżonn ta' spazji adegwati minn fejn joperaw. Il-Ministru għall-Arti u l-Kultura Malcolm Paula Ġuż Gallia stqar li l-kultura ma tikbirx biss bit-talent imma wkoll bloti ta' spazji, fiduċja u opportunitajiet li jsoqilhom l-artisti. Kompla jgħid li ċ-ċentru għall-arti performattiva se jkun eżempju ċar tal-impenn tal-Gvern li jinvesti fil-kreattività bħala waħda mill-akbar riżorsi nazzjonali ta' Malta. Għalli dan mhux investiment f'binja, iżda investiment fil-ġejjieni kulturali tal-pajjiż. Il-Ministru għall-Artijiet Owen Bonnici qal li dan il-proġett jirrappreżenta investiment strateġiku fl-infrastruttura kulturali tal-pajjiż. Huwa pass importanti fil-viżjoni tal-Aġenzija l-Arti Performattiva li tipprovdi lill-artisti, kumpaniji kulturali residenti u l-settur kulturali b'ambjenti professjonali li faċilitaw il-ħolqien, ir-riċerka, il-prattika u l-innovazzjoni artistika.